Għal ormi tal-ħar slima l-Dun Rene ċilja, il-saċerdot zazuħ ta' 27 sena li tilef ħajtu il-ħat li għadda f'inċidenta traffiku tal barrani id għaw il-memorji li ħalla fost dawk ribtijaw ma jintesew qatt, kif jispikka mill-kommenti ta' diversi personi li kienu fi Pietta San Franġisk, qabel ma manata bidu għal korteo li wassal l-Dun Rene sa' knizja Arċi ta' San George fejn daħal fija l-ħar darba. U sa' pinnis jilqaw minn fuq it-suntir. Father kien tal-ġen ta' vera, kien assis li kien id-daxħa it waqt il-qoddis, kien jamlun parti minna, għan immisjaw ħafna. Father kien dajem għandek ħabib bil-bissima, jisibu emmek meta trit ċajnuna minn għandu. U jajn n-nis, u għakka kien barra. Maħbub maħzaza, maħbub maħzaza, maħbub maħfla t-zaza. Għattajna sena fej konna niprinorganizzaw għafna t-tivitajiet, specialment Azzazax. Il-Quddisa kienet iċċelebrata minn dun Anton Guder bil-parteċipazzjoni ta' numru ta' assisin oħra. Guder semma kif id-dem ta' dun Rene għandu jkun zerrija ta' ħafna nsara u zazax biex jersu aktar lejn ġesu. Flomelija l-arċipriet ta' ormi il-kanonku dun Anton Kassar semma kif dun Rene li serva ta' viċi kapillan tal-parroċċa ta' Zajtun kienu kol missier, kemmal għal ormi kifu kol għal-Zajtun. Semma' kif fil-ħajja qasira ta' Dun kienet marbuta ma' Preżenti għal din il-qoddisa tal-assis li ġordnat madwar sena u nofs ilu kienemu koll l Malta Pawlu Cremona, kifu koll l is ofta ta' Mario Grech.